se jibda tal-ħlas għala li studenti sabiex aktar studenti jazlu l-kors tal-masters fit tallim Dan se jkun ikopri l spess tal-studenti li kunu f'din il-fazi sabiex imbat jibdaw l-karriera taħħom. Dan tħabbar min-Ministru l-Edukazzjoni u x-xol u -bon min-Bonniċi waqt l-estimi tal-baġi tal-sanad diħla. Għal kif tul din is-sena li maħkuma mill-pandemija, il-gvern ħadem sabiex għamel protokolli biex l-istudenti jkunu siguri fuq il-bankiet tal-iskola. Bil-Ministru Bonnici n-nota diżappunt wieħed. Irrid naqsam magħkom però diżappunt illi fleqqel tal-isforzi tagħna biex l-iskejjel jinfetħu u l-edukazzjoni tkompli, l-Oppożizzjoni għażlet li toqgħod gallerija siq lawn u siq lemm, tiċċaqlaq skont kif jonfoħ ir riħ tal-moment. Minnaħa tiju, segretarju parlamentari għazzaza l sport, Clifton Grima, għal kif il-gvernet jinvesti 3 miljon euro fis settur tal-volontarijat li ija j-għibba ikbar nefqa li għad kienem fdan il-qasam. Assigurajna l-ezistenza tal-istess settur. Assigurajna li l-impiega tal-settur Pawem. Assigurajna li x-xogħol li għamil dan il-settur jieqpaj għall il-frott. Aċdan u għasettur. Il-li għandu bżolla jnuna kolla sabiex jifunzjona. Grima semma kif iż-żaza ħana vot 16 sabiex jesprimu sabi aktar ruhom fil-waqt li għal kif għaddi sportivi se' jkunu mejuna biex jikopru l-kirjiet tagħhom. Fil-Parlament kellem ukoll koll deputat laburista ġanklot Mikallef li għal kif dan il-gvern għet jinvesti sabiex pajizna jikompeti aktar fil-sport. Inħares lejn dak il-lintqal fil-diskors tal-budget bħala injezzjoni ta' 11 il-miljun li se jiserfu bħala boost sabiex nimxu l-qoddim.